U wara r-rapporti li deru fuq il-mezzi tax-xandir dwar il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona, il-Ministru nnifsu konferma li mar id-depo tal-Pulizija biex jagħti statement. Il-Ministru kien kostret jibgħat stqarrija lill-midja wara l-mewġa ta' kritika li qed jirċievi l-Partit Laburista mill-partitarji tiegħu stess minn mindu faqqgħu dawk imsejħa Forbidden Stories. Chris Cardona ammetta li hu li kien fil-bar tas-Siġġiew is-Sibt jew il-Ħadd meta jkun hemm il-partiti tal-futbol li jintwerew fuq it-televiżjoni. Iżda aktar minn hekk, Chris Cardona qal li ma jeskludix il-possibilità illi seta' kien hemm xi wieħed mis-suspettati fl-istess ħin bl-istess mod kif ma jeskludix li kien hemm diversi persuni oħrajn. Din l-istorja komplet tiżviluppa hekk kif il-Gazzetta Times of Malta ippubblikat filma ġdid bħala parti mill-Forbidden Stories li jikkonferma x-xhieda mogħtija minn tal-anqas raġel wieħed dwar kif il-Ministru Chris Cardona iltaqa' ma' wieħed mill-persuni akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia f'bar fis-Siġġiewi qabel l-arrest ta' 3 persuni fil-Marsa. Is-servizz inħadem minn ġurnalisti ta' France 2 u Radio France illi x-xahar li għadda marru fil-bar fis-Siġġiewi u tkellmu ma' wieħed mill-klijenti regolari. Xut ieħor illi ma derx fil-filmat allegatament ta' aktar dettalji fosthom illi f'Novembru li għadda ra lill-akkużat Alfred De Giorgio u lil Chris Cardona jitkellmu fil-bar qabel ma ħarġu mill-post flimkien xi ħin bejn l-4:30 u s-6:30 ta' filgħaxija. Imma minkejja l-involviment ta' dawn il-ġurnalisti minn madwar id-dinja kollha f'dak li qed jissejjaħ Daphne Project f'kummenti lil media, il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo għażel li jdawwar il-kanuni għal fuq il-ġurnalisti internazzjonali u jsejħilhom irresponsabbli. Evarist Bartolo spiċċa mdawwar bil-ġurnalisti lokali li provaw jieħdu l-ewwel reazzjoni tiegħu dwar l-investigazzjonijiet parti mill-Forbidden Stories. Il-Ministru Evarist Bartolo min-naħa tiegħu irrefera l-akkużi li qed isiru lejn il-Gvern ta' Muscat bħala attakki orkestrati u atti irresponsabbli. Saħaq illi hemm min għandu intenzjoni li jagħmel minn kollox biex jattakka lil Partit Laburista.